Il-Kummissjoni Ewropea kienet iddeċidiet li tissospendi l-fondi ta' pajjiżna l-programmi edukattivi minħabba immaniġjar ħażin ta' fondi. Fil-11 ta' Lulju li għadda, l-Kummissjoni Ewropea kienet qalet li qed terfa' parti mis-sospensjoni għaliex il-Gvern ma sodisfax biżżejjed il-kriterji fil-maniġjar tal-fondi. Dakinhar il-Gvern kien ħabbar li tneħħi tal-kollox is-sospensjoni ta' dawn il-fondi u li ser jerġgħu jinfetħu sejħiet tas-sena 2011. Fi sqarrija maħruġa mid-Dipartiment tal-Informazzjoni, il-Ministru Dolores Cristina kienet qalet li d-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea turi li sar il-progress meħtieġ fl-istrutturi involuti fil-proċess tal-immaniġjar ta' dawn il-programmi. Iżdissa, ir-riżulta li dan mhuwiex minnu. Il-verità hija li fuq mistoqsija tiegħi il-Kummissjoni rispondiet illi l-affarijiet għad ma ġewx irranġati kompletament. Għad jonqos diversi aspetti illi huma qed jistennew li jkun hemm titjib fuqhom, dak titjib ma jsirx, il-sospensjoni fit-totalità tagħha mhijiex ħadd titneħħa. Il-Kummissarju Ewropew Vassiliou qalet li sospensjoni ssuktat għaliex ma sarx titjib biżżejjed mill-Gvern f'diversi oqsma, fosthom fit-trattament tar-rapporti finali minn benefiċjarji, fil-kwalità tal-kontrolli fuq il-benefiċjarji, l-irkupru ta' fondi mill-benefiċjarji, il-management tat-teżor u d-dokumentazzjoni tal-proċeduri u t-taħriġ tal-impjegati mill-Aġenzija Nazzjonali. Il-Kummissjoni pprovdiet linji gwida lill-Gvern Malti u bħalissa qed teżamina t-tweġiba tal-Gvern biex tiddeċiedi u ser tneħħi is-sospensjoni. Nisperaw illi jkunu ttieħdu l-miżuri kollha neċessarji biex ikun hemm rimedju għax dan huwa inġust għal dawk iż-żgħażagħ tagħna li jridu japplikaw għal dat tip ta' programmi.